Ġie mniedi servizz ġdid b'magna tal-ultrasound tal-ogħla livell f'San Vincenz de Paul. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abella waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn qal li dan qed isir b'investiment ta' 80,000 euro. Din il-magna ta' ultrasound se tkun qed toffri servizzi varji bħal kardjoloġija, kirurġija vaskulari u ġenerali, mediċina, dijanjosi u diversi martiħor. Din se tkun qed tingħaqad ma' kullana ta' servizzi kliniċi ġodda li diġà qed jingħataw San Vincenz de Paul. Inħataqat mal-kullana ta' servizzi u kliniċi ġodda li qed noffru minn dan il-post. Din is-sena biss kellna diġà 1300 appuntament ġewwa dawn il-kliniċi. Il-Ministru tenna li b'din il-magna ir-residenti ta' San Vincenz li ammontaw għal madwar 1500 u ċittadini fil-komunità se jkunu jistgħu jirċievu servizz b'mod spedit u kull anzjan ikun moqdi sew. Tenna wkoll li bekk se titnaqqas il-lista ta' stennija għall-ultrasound li hemm fl-Isptar Mater Dei. Fl-istess konferenza tħabbar ukoll li fi żmien li ġej se jkunu qed jiżdiedu żewġ magni oħrajn simili. Meta jibda servizz ġdid tkun taf li s-servizz sejjer sew għax in-nies il-pazjenti jakkorru għalih kif ukoll l-ispeċjalisti. Tant li din ħatkun biss l-ewwel magna tal-ultrasound, aħna qed nippjanaw li jkollna tnejn oħra. Il-kap eżekuttiv ta' residenza San Vincenz de Paul, it-tabiba Ġozzien Kutajjar, qalet li dan hu pass ieħor il qudiem u li din il-magna hi parti minn strateġija akbar li tiżgura l-aqwa kura għall-anzjani. It-tabib Kieran Kirkop li kien preżenti waqt l-inawgurazzjoni żanżan din il-magna billi jagħmel ultrasound lil persuna li b'mod volontarju ridet tara kif jitwettaq dan il-proċess.